Kulħadd jaf kemm ix-xogħol tal-bidwi Malti huwa xogħol imprezzabbli għaliex mingħajr il-ħidma ta' dawn il-persuni pajjiżna jista' jasal f'punt fejn jitlef għal kollox il-prodott naturali tiegħu. Net newser l-għaliqi ta' Paul Muscat li jinsabu fil-lokalità tal-Imġar fejn kif jispjega Paul stess f'dan ix-xogħol trid tkun dedikat ferm. Xogħol li trid tkun dedikat għax ċertu xogħol anke jilħaq il-prodott biex taqtaw. Trid tmur taqtaw, jekk ma telħaqx is-sibt ġieli jkollok tmur taqta' l-ħadd għax jintiliflek imbagħad. Paul Muscat għalinna illi ilu jaħdem l-għaliqi minn mindu kien għadu tifel żgħir. Jiena l-professjoni ta' bidwi minn meta kont l-iskola ma' missieri. Għax ġieli kont immur ngħinu wara l-ħin tal-iskola kont immur ngħinu dejjem. Aħna konna familja kbira. Imrobbin dejjem fl-għaliqi. U sal-lumu, illum pensjonant issa, u s-sem it-tfal. Bħalissa popolari ferm f'pajjiżna huwa l-frawli, iżda dal-waqt jibda l-istaġun ta' ħjar u għalhekk tlabna lil Paul jispjegana x'jinvolvi l-proċess biex titkabbar il-ħjara. L-ewwel naħdmu l-art, untu l-fertilizzant li għandha bżonn, nagħmlu drip biex jixrobaw għall-ilma u nagħmlu l-plastik inħabba ħaxix u mbagħad nagħmlu l-ħajtaw l-ewwel inħawluha, il-pjanta nħawluha fil-ħamrija fejn id-drip u mbagħad nagħmlu l-ħajt biex titla' bjew dejjem tobrom, nobormuha ġifieri. Nobormuha hekk mal-ħajt. Kif qegħdin taraw. Dejjem kull ġimgħa ttobormu u tqaċċatlu l-frej għax intellaħ b'fara waħda. U dejjem tiela l fuq. Proċess li hu numru ta' xhur sakemm ikollok il-prodott lest tal-bejħ. Dal-proċess idum tiżraħħa, idum forsi xahar biex tilħaq pjanta, mbagħad tħawwilha fil-ħamrija, mbagħad dejjem jikber sakemm jibda jagħmel idum xahrejn jew xahrejn u nofs. U mbagħad dejjem idum forsi 3 xhur jagħmel imbagħad. Paul jitkellem magħna wkoll dwar l-isfidi li l-bdiewa qed jaffaċċjaw fosthom iż-żieda fil-prezz ta' affarijiet bażiċi li huma jużaw ta' kuljum. Minn sena law dal-plastik irdoppja, il-fertilizzant l-istess, dawk l-iktar tnejn li iktar sissa, għax forsi l-mediċina forsi ħadd inħassu wkoll. ċertu festiġi li nużaw. Kollox issa hekk jidher li ġej li kollox qed jola ritmu maġġel. Marija Franca Lanza, Annet News.